ma ta' restawra d bħidma biex jinnatfu l-bib tal-bombi fil-furjana wara għad vandalu li dwaru l pulizija fetħet investigazzjonijiet intensivi. Kiena l-ħabta ta' seba ta' t fil-odu me ta' daħar rapport ta' graffiti li ġew notati fuq wara ta' dan il-monument storiku. Fu il-posti rikorrew anka uffiċjali tal-forensika tal pulizija biex jiedu ritratti u l-kampjuni ta' zeba li mistenija jienu fil-investigazzjoniet bilan li jinn dan l blue F'dan ir-rigward għandhom jiġu investigati wkoll xi filmati minn kamra tas sigur ta' Flinħawi. fl-inħawi. it-tant fis-qarrija l-Ministeru għal wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali għal kif is-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali flimkien ma' Dipartiment ta' Restawru l preservazzjoni edin u u ħidma konġunta b'koordinament mal-Pulizija Eżekuttiva biex jitieħdu l-azzjonijiet meħtieġa. Il-Ministeru kundanna bil-qawwa kollha dan l vandalu Permezz ta' din il-kollaborazzjoni tħejja pjan biex titneħħa l-ħsara li ġiet ikkawżata. Tant li d-Dipartiment tar Restawru l preservazzjoni beda bit-tindif b'mod immedjat bilan li jitneħħa kompletament l-isfreġju. L-istqarja temmet tajt kif il-patrimonju kulturali ta' pajizna jatina identità u propju għalek li l-gvern jibqa' kommess li salvagwardja u jiproteġi il-patrimonju kulturali ta' pajizna. Porte de bomb marufa ħjar bħala bib il-bombi oriġinarjament imbena fl-1721 fuq dizinji tal-arkitet Charles François de Mondion bħala bib qabel il-linji difensivi tal-Furjana biex imbaġi jimkabbar bil-bini t tini arkata fl-1868 fi zmin il-ħakma Angliza. Ma zmin twaqqaw partijiet miswar fil-ġnub tal-bib u tħallew iż-żewġ arkati bħala ark trionfali bl iskompli li jfakkar il-rebħiet tal-kavalleri. Il-bib u bqija tal-linji ta' fortifikat tal-Furjana id-dahlu fil-Lista Nazjonali tal-Antikitajiet fil-1925, bi pil-bombiġi bejn settembru tal-2002 u marzu tal-2003.